L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Ġwan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibba u ħal-Qormi għall-ilbisi. Nirringrazzjahom minn qalbi. Nilqakom għal 5 programm ta' Il-Verità. Il-Verità li jitratta dan il-programm dwar il-kelma tal-Alla. Biss u biex infaħru lilu biex tifmu iktar lilu xi jrid minankom. Ħalli intom issalvaw u minflok tmorru l-infern, tmorru tgawduh għall-eternità miegħu. Xi pjaċir tridu titilfu dan kollu? Ma naħsibx. Nispera li le. Tu kas, għax Alla jħobbna. U Alla iva jeżisti, Alla jeżisti. Għaliex, din tina prova. Tina prova li Alla hemmu kif ħankunu nafu kif ġiet kreata d-dinja. Hemm affarijiet fil-fond kbar u żbieħ. Kif jista' jkun għax jgħidulek dik miktuba bil-bniedem? Kif jista' l-bniedem jidħol f'dawk l-irqaqat u jkun jaf x'kien hemm qabel id-dinja wkoll għax hemm ukoll x'ġara qabel id-dinja. Kif jista' jkun jafhom dan? Mhux għax jgħidilna Alla, mhux għax permezz ta' Alla li xqal lill-profeti u nkitbu daw l-affarijiet. Inkella kif kienu sa jkunu jafu, ma kienu hemm żgur. U irrid ikollok moħħok verament, imma daw kienu nies, vera kienu rrif minnhom, imma hemm minnhom. Fil-fatt fil-kelma tal-Alla wkoll jgħidlek iktar ma jkunu mill-boloħ pjuttost ikun juri Alla iktar mbagħad jiġi dan l-erf kollu fil-bniedem u jistaġbu. Imma kif jistaġbu? Mhux għax ikun hemm Alla li qiegħed jigwidhom, mhux għalhekk. Ħajkonna llum inkomplu fuq dak li ħallejna fil-programm ta' qabel dwar l-ikla tal-mulej. Imma qabel xejn nixtieq norikom dan il-feature ta' Denzel, qed jitkellem Denzel Washington li huwa artist popolari ħafna, imma isimgħu. Tirringrazzjaw il-Alla intom. Tafu kemm għandkom affarijiet u di qed ngħidha lija jien ukoll ta'. Kemm għandna affarijiet u noħduhom for granted, għandna napprezzawhom meta nitilfuhom. Mhux aħjar ngħaddu għall-feature ħalli taraw x'għandna aħna u għal xiex għandna għalfejn nirringrazzjaw il-mulej. Araw. Say thank you for grace. Thank you for mercy. Thank you for understanding. Thank you for wisdom. Thank you for parents. Thank you for love. Thank you for kindness. Thank you for humility. Thank you for peace. Thank you for prosperity. Say thank you in advance for what's already yours. That's how I live my life. That's why I am, one of the reasons why I am today. Say thank you in advance for what is already yours. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you for this day. Thank you for every moment that led to this day. Thank you for the hard times. They made me appreciate the good times. Thank you for the lessons. They were needed for my development.
Thank you for my eyes that get to witness the miracles of today and tomorrow. Thank you for everything I take for granted. Thank you for all of my blessings. Thank you for my drive. Thank you for my spirit. Thank you for my strength. Thank you for giving me the courage to fight through the hard times. Thank you for the people in my life, those I love and those I learn from. Thank you for it all. Thank you. Thank you. It's the key that opens the door to instant happiness, unlocks the door to everything we are really seeking in life, happiness and contentment. Think about it. No matter what you say you want, money, riches, health, to help others, why do you really want it? When you drill deep down, the only reason anyone wants anything is the feeling we believe we will get from having it. That all boils down to happiness and contentment. And the truth is, we can have it now if we are grateful. And if you get quiet, get away from the noise of the world, and think for a moment about what you could be grateful for, I'm sure you could find plenty. Be grateful there's food on the table, air in your lungs, life in your body. Get grateful that you have opportunity to take your life to a whole nother level. To decide right now that you are going to live your dreams and never settle until you do. Get grateful for the mental strength you've been given to survive the hard times. Get grateful for your limbs if you have them. Many are not so blessed. Your eyesight if you have it. Many are not so blessed. Your hearing if you have it. Many are not so blessed. The health you do have, many are in worse positions. Get grateful for that one person that has had an impact in your life, or many people if you are so blessed. Then get grateful you can choose to be that person for someone else. That one that makes a difference in someone else's life, no matter how small. Get grateful you get to experience this magical universe. Today, look for miracles. I guarantee if you are looking, you will see them. There are unlimited things to be grateful for. Open your eyes, unlock your amazing life. It's ready for you right now. Thank you for this day, whatever it brings, whether a challenge I need to grow, a lineup to teach me patience, an unexpected blessing, every moment of joy, whatever today brings, thank you. Whatever it brings, I pray I have enough presence in each moment to know that no circumstance is my life. No high or low, no event, no thing is my life. Life is energy, and I know I'm so much more than my physical body. Thank you for my ability to love, to give to others my authentic love and kindness without expecting anything in return. Thank you for my strength. Thank you for my presence. Thank you for my ability to attract only the things and people that are in harmony with what I need in my life. Thank you. Thank you. Thank you for this day, whatever it brings. Amen. Fisem Ġesu, amen, grazzi. U grazzi tal-ikla li għettinna biex namlu. Għax hija importanti ħafna li żommna ħajjin u l-ikel huwa inti stess mulej. Inti il-verità u inti triq u inti l-ħajja u li permezz tiegħek aħna niġu għand il-missier. M'hemmx isem ieħor. Illum ukoll rġajt student il-pastor tiegħi ħalli nkomplu fuq l-ikla tal-mulej għax rridu nidħlu fil-font tagħha pastor. Kien hemm insaqsina wkoll ma femx dik il-parti fejn semmejna x'kien hemm in-nies kienu jieklu l-ikel. Fil-fatt qabel it-qarbin kienu jagħmlu jisu tipo ta' barbecue li kif nafu ħadd jew buffet ngħidlu aħna. Jkun hemm l-ikel u mbagħad wara jkun hemm issa kien hemm ukoll nies li kienu ma kienu jieklu biex jieklu minn hemm.
Qed tifhem li rridu niddistingwu ruħna bejn l-ikla tal-mulej u li kelli niklu li Sekolari. jipprovdilna. Eżatt. Infatti, dik li għalet il-Pawlu biex jgħidilhom, għax kienu qed jagħmlu l-ikla u jħaltu għama l-ikla tal-mulejn. M'għandax taqsam xejn. Qed tifhem. Aħna għadna li titlob qabel ma tiekol u tingrazzja l-Alla, ma jfissirx li hija dik l-ikla tal-mulejn, dik l-ikla tagħna. Infatti għadna fil-programm liħor li Ġesu mhux waqt l-ikla tal-għajt għamilha eżatt kif spiċċa. Uża t-tazzi, semmejt l-erba tazzi, niftakar dak jom significant ukoll, significance bl-Ingliż, ġifieri mbagħad xi darba nagħmluha wkoll dik. Però għamel enfasi bejnietom l-ikla tad-dar żommu għad-dar. Anzi għallhom kulu qabel. U mbagħad ejjew, infatti rajna wkoll li jimxu minn dar għad-dar jagħmluha. Qed tifhem x'anki issa pereżempju kien hemm xi nies qegħdin l-isptar. Qed tifhem bħal meta kontin ma nafx hekk semmejtix l-aħħar darba għamilna kienu ġew hemmhekk l-istess immorru, kienu jridu ma kunx ma jista' jiġi. Nagħmlulu tqarbin aħna d-dar ġifieri, jew se jagħmilha hu. Ma jrid toqgħod tifhem ħafna reverenza Eżatt, jeħe, mela. Nistgħu mela wkoll hija xi ħaġa sabiħa bejn il-familja. Mela. Tajdu l-passa jkun jaf. Mhux irridu immorru toħdu pari. Mux taqbad mela taqbad sintendi. Għax tittoqgħod attent. Tittoqgħod pari mrant il-passer, titgħallem taqra sew u dejjem tajt qabel x'qal Pawlu, x'qal Ġesu. X'qal Pawlu li rridu nkunu x'qal Ġesu is-significance tagħha. U Pawlu mar iktar fil-fond kif jagħmluha ma jagħmluhiex u mbagħad rajna fatti kif bdiet il-Knisja. L-Knisja bdiet billi ntaqgħu u jagħmlu tqarbien minn dar għal dar. L-ewwel fit-tempju jintaqgħu jitolmu jagħmlu hemm ukoll. U mbagħad joħorġu kienu jagħmluha minn dar għal dar. Mela. Qed tifhem? Hija xi ħaġa sabiħa din li qegħdin ngħidu bħalissa li nistgħu nagħmluha ġodarna wkoll. Sintendi rridu nkunu titkellem mal-pastor. Sintendi, tkun born again. Mela. Tkun born again. Għanajda hekk, tkun born again żgur. Imwieled mill-ġdid. Hemm bżonn li tkun mammet. Aħna jiġu nies għandna, pereżempju, jidħlu jismawna jmor toġobhom it-qarbi jagħtu ħajjithom il-mulejn, jagħmlu dak li għandni, jeżaminaw lilhom infushom, jistqarru lil Ġesu. Qed tifhem li huwa l-mulej tagħhom, is-Salvatur tagħhom, u jaħdu sem. Ma jkunux mamdin. Imma mbagħad hekk jerġgħu jiġu dar nkellmu mal-Mamudija x'jiena nemmen, Knisja temmen aħna il-Full Gospel Praise Center li anke ikun hemm wieħed jagħti ħajtu l-mulej li għammidni immorru nagħmduh. Għax hemm l-istorja tal-Inoku fi kapitlu 8. Dan l-Inokju dik rridu nagħmluha meta nagħmlu tal-in fuq il-Mamudija. Fuq il-Mamudija, Tant importanti bniedem li jitgħammet kbir li qabdu lil Filippu u ħadu mal-karavan tiegħu. Dik-karavan fisser xrux ma ta' nista. Kemm importanti. Nidħlu fuqha biex inkomplu. Issa nixtieq. Immorru, ħana tu eżempju, kif maħniex nobdu l-kelma talla. Reliġjon ma nimxux mal-kelma talla. Immorru fil-ktib tal-Lut. Kapitlu 10. U naraw. Jaħsbu li l-awtur jira nemmen ukoll, l-awtur tal-ktib tal-Lut, Kristjani Lut, kien Pawlu, bħalma semmejna, imma m'hemm xejn msemmi, allura ma referix li. L-importanti li jasmant il-kelma talla. Il-kelma talla. X'jgħid, x'irrabjat lil Pawlu f'dan il-kapitlu, jew l-awtur. All right, mela. Kapitlu 10 minn vers 11. Tista' taqra kollha ta' dik imma tirreferi għas-sagrifiċċji qed tifhem, però qra dik. Ara ġejja, mela, Lot Kapitlu 10. Bl-Ingliż Hebrews, kapitlu 10, tlaqna. U minn vers 11 u xek. Ejja. Kull qassis ieħor imur kuljum biex jaqdi il-ministeru tiegħu u joffri u jerġa' joffri l-istess sagrifiċċju bla ma jistgħu qatt ineħħu dnubiet. Imma Kristu wara li joffra sagrifiċċju wieħed għad dnubiet,
għad għal dejjem fuq in-naħa tal-lemin ta' Alla fejn qiegħed jistenna sa mal-edewwa tiegħu jitqiegħdu mirfes taħt riġlejh. Għax b'offerta waħda għamel perfetti għal dejjem lil dawk li huwa jqaddes. Dan jiġdulna l-Ispirtu Santu nnifsu. Għax wara li qal dan u l-patt li jien qed qatt nagħmel magħhom wara dawk il-jiem jgħid il-mulej inqiegħed il-liġijiet tiegħi f'qalbhom u f'moħħhom niktibhom. Qal ukoll dnubietkom u ħtijietkom ma niftakarhomx aktar. Wow. Issa, fejn hemm il-maħfra ta' dnubiet, ma hemmx għalfejn issir aktar l-offerta għad-dnubiet. Għad diġà lesta. Inkompli, Pastor. Sa vers 14. Jina sa 18 bqajt sejn. All right, najt. Imma dik kienet importanti, ta' importanti wkoll. Għax Però qed nagħmel enfasi. Ħafna xi tgħid. Erġa' qra vers 12. L-ewwel vers 11 jgħid ħanamlu fil-qasir. L-ewwel vers għalxejn qassis joqgħod bil-wifqa joffri l-istess sagrifiċċju għax hawnhekk kien hemm Kristjani. Dak iż-żmien, Lut kienu. Li baqgħu jaqtlu l-annimali, s-sagrifiċċji, l-qassis li kienu saru Kristjani, qassis tagħhom. Baqgħu jagħmlu s-sagrifiċċju. Pawlu l-awtur ħana nreferu għal Pawlu, ha? U iva. Pawlu qabżitlu bil-Malti u għallu għal xeqedin tagħmlu s-sagrifiċċju hekk. Għax għal xejn, Ġesu miet, darba għal dem, sagrifiċċju kien Ġesu, miet għal darba għal dejjem, u dit fisser ukoll. Għawek, sagrifiċċju fla vers għalek għetlek naqra vers 13, għara vers 13. Mela, 13. Għani bija minn 12 għax tibqa sejra bil-koma unek. Tibżax, Mela, imma Kristu wara li offra sagrifiċċju wieħed għad-dnubiet għata għal dejjem fuq in-naħa tal-lemin ta' Alla fej qiegħed jistenna sa mal-edewwa tiegħu jitqiegħdu mirfes taħt riġlejh. Kull ħaġa, meta sar sagrifiċċju ta' Ġesu mit fuq is-salib, il-mument li miet u ġiet ikkonfermata bil-qawmin tiegħu, dan l-għadu diġà niżel taħt Ġesu, dik hemm referenza f'Ġenesi kapitlu 3 meta Ġesu rifessa dik dwar glorja il-mara lill-Madonna. Il-nisel tagħha mhux muxi. Il-nisel tagħha Ġesu għamel mirfess l-xitan. Miet darba għal-dem, għal-xejn jgħidlek hawn, u dan aħna dan li naraw. Jiddispeċini kolli nirreferat nisa ta' Ruma, xaw malla jedin għana. Tara għassis il-qoddis, il-sagrifiċċju, u jnizlu ġol ossja. Ta' l-maħat, m'għandux pot, m'għandux seta' fejn. Fittixti fil-kelma talla. Mux tal-li hemm miktub. Nsib bil-kontra. Li għal-qassisin bla ma jistaw għatti neħu dnubiet daw. M'għandhom seta. Għaliex imma nemnu, għax aħna nisimaw minn ma nċekjaw. Għaddi mux l-ewwel darba ta' mort jistidnuna per eżempju, jom murjien. U ngħidlu isma' tista' tispjega għalik, mux għalik, mux għalik, mux ċan min mela. Sì, sal xej, anki m'għandux dritt ħadd. U ma bat jgħidlek fil-Evangelu ta' Ġwanni, għax Ġesu jgħid li dan huwa ġismi sar, imma dana kien qed jgħidilhom. Hekk, qed tihom, bħantik eżempju, meta Ġesu għallhom ma jispjegaw ukoll Ġesu. Ejja, sa forsi għandna ħin nitlu fiha. Ġwanni, però naqra ġagbu qabel. Tibżax, kif tgħidli Pastor? Kien għallom, jiena nkisser il-tempju u nerġa' nibniħ fit-tlettijiem. Ma femuħx. Let's go. Laqas għallom xej dak il-ħin. Laqas għallom xej dak il-ħin. Ma għallom għax dawnek ħanajdhom musa jifmuni, għax Ġesu kien qal. Il-klim tiegħi huwa spiritu u ħajja. Anka li l-om ma tihomx tor, tgħidilhom ġismi. Mbagħad wara naqraw Ġwanni, fi Ġwanni kapitlu 2, li femuha
Meta Iva, mbagħad mela. miet u għallu mela dik kienet li għallinna l-istess għat qalmin. Ma kienx qed jgħidilhom, anzi l-lut kienu kontra li jiklu il-ġisem tal-bniedem għalhekk meta Maħniex kif rajna għadda x'qed jgħid. Maħna ġessu m'għallhomx ħagdmuni kuluni, kien qed jagħti qal enfasizza kemm il-darba tansibu għadi il-klim tiegħi fil-paraboli fit-talim qal. Il-klim tiegħi huwa spiritu u ħajja. Il-klim tiegħi huwa spiritu u ħajja. Il-klim tiegħi l-kelma talla, vera niklu għal-kelma talla ħna di, niklu għanom moduwa u nizdu għalġo fina. Facebook irrispondejt il-xaħat, għetlu l-kelma talla hija ikel, għetlu allura x'naqmel. Nikola, dan il-ktib sa x'naqmel. Irdu nifmu l-kelma tajja. Huwa l-kelma li niklu li kell, il-kelma tiegħu tidħol ġo fina, tibqa' sejra ġo qalbna u tibqa' hemm u Ġesu jiġi darba l dejjem meta naċċettawh mhux noqogħdu mal-ikla tal-mulej pastor jiġi Ġesu, allura mbagħad joqgħod jerġa' jitlaq, joqgħod jiġi għandna joqgħod jerġa' jitlaq. Meta Ġesu stess għalilna I will never leave you nor forsaken you, qatt mhux se nitlaqkom. Ġesu jiġi darba l-dejjem meta taċċettaw daqshekk u ħanejdlek tipprova taħrab minnu jekk tkun verament tiegħu qed ngħidlek tagħmel x'tagħmel bħalli ben il-ħali. Xorta hemm ħata għalih għax aħjar minnu. Għax tkun tiegħu. Naddaf demmu. Mela, għax tkun tiegħu. Tkun tiegħu naddaf demmu mażul il-kelma tajt issaparak. Kelma talla tajt issaparak u jittimbrak bl-ispirtu tiegħu. Issa nixtieq immorru fit-tib ta' Ġagbu, kapitlu 5. Għażlina ma tantx Ġagbu hu Ġesu. Hu Ġesu. Hu Ġesu, it-tifel ta' Marija. Eżatt, it-tifel ta' Marija, mela, hekk qiegħda miktuba. Issa, u anki Ġuda mhux nitraġetta. Il-kodba Ġuda u Ġagbu. Jgħidha kienu tfal, dak kellu tfal mill San Giuseppe kien raġel sewwa ġifieri ma mara il-kelma talla tajlek li Giuseppe tajlek li sar jaf lil Marija. U sar jaf, għaraf, biex jifmuna najlu, sar jaf lil Marija li bl-oriġinal kellu bħal raġel miżewweġ mara. Dak li jfisser żwieġu. Mela, iktib ta' Ġagbu, kapitlu 5. Istenna x'mor Ġuda jien. Nafsemmej Ġuda. Ġuda l-aħħar tip qabel l-Apokalissi. Mela, Ġagbu. Għax din hija importanti fit-Testament il-qadim. Il-Testament il-qadim oriġinarjament huwa miktub bil-Grik. Jiena di mort fiha. Klassiku. Il-Grik klassiku. Le, mhux miktub fil-Grik, maqlub miktub l-Aramajk. Aramajk u Aramajk. Fil-Grik ġifieri. Imbagħad għamluh translation bil-Grik klassiku. Imma ġie miktub bl-Aramajk. Ma jinfittix ta' bħala għax jitfisser Adelfos. Għax tfittex għalli. Tfittex connected by the same womb. Hemm referenza wkoll fit-Testament il-qadim għal Ġesu Iva, mela. U hemm referenza iktar fit-Testament il-ġdid. Ma nafx għax xiex jagħmluha hekk. Marija kienet verġni sakemm weldet il-Ġesu. Imbagħad arafha? Arafha r-raġel tagħha. Arafha sakemm kellha l-ewwel ibn. Mela l-ewwel ibn. Arafha. Ekku. Mela naqraw f'Ġagbu għax għandna ħafna x'ngħidu. Iva. Mela Ġagbu li ma kapitlu. Mela. James 5:13, u xek, diki. 13 to 16. F'muha sewwa di ta'. Mela, 5:13. Mela. Hemm xi ħadd foskom imnikket? Ħalli dan jitlob? Hemm xi ħadd. Mela x'tagħmel tkun imnikket, mdejjaq miġuq, x'għandek tagħmel? L-ewwel ma tagħmel itlob u mbagħad ċempel it-tabib biex niftehmu. Alright, ma nkomplu. Hemm xi ħadd ferħan? Ħalli kanta s-salmi? Hemm xi ħadd marid fostkom? Għara sajajta issa. Ħalli sejjaħ lill-Presbiteri tal-Knisja. Ix-xjuħ tal-Knisja ġifieri. Biex dawn jitolbu għalih u jidilkuh biż-żejt fisem il-mulej,
Għaf naqremek, xie tfisser di. Dan aħna niftakar jien per eżempju, l-om jek kont inkun ma niflax, tamil iż-żejt fi plattina tiġi u tidilkom hija. Vera, żejt, speċjalment ta' zebbuġa, ifejja. Dik li kienu jagħmlu. Ġifieri mediċina li tina t-tabib, aħna rridu noħduha. Mux najdu l-ena għaxaw minn umur l-estrem li jgħor titlob u nobdu t-tobba, xit-tobba għalla ma kienu xit-tobba il-saħħa tal-muleja li jgħat minn tobba fuqi. Mbatt għattifemi mux fuqi, bis għat nitkellem fuq għax li għaddejt. Imma għalla ma kienu xit-tobba u minn għamillom il-moħ it-tobba, mux għalla. Dik li tfisserja, minn ġifiri, issa kompli. Mela, issa, it-talba tal-fidi is-salva lil-marit. Mela, it-talba tijaw u mat-talb tal-fidi tal-presbiter, tal-xjuħ, tal-knisja, x'tagħmel? Tijaw ta' min? Tal-marit. Tal-marit u tal-xjuħ li tolbu fuqu. Mela. Xjuħ ġifiri elders. Is-salva lil-marit. U l-mulej iqajmu. Iqajmu, u x'jagħmel? U jekk ikun għamel xidnu biet, jien ħafrulu. Għart ikun għamel xidnu biet, daċ talab il-elder, għalix, għax inti għamel ma titlob fissem, mulle jaħfir l-idnu biet tijaj, għandi bżon najdlek xaħġa, aħfirli. L-elders u kol għedin jitolbu għalli. Mijak, imman kien, tek xossok imdejja, titilprof xaħġa għal-mulej, mux taqbatu titolbu, għajdlu missir għaddis. Nemmen f'Ġesu jien. Aħfir l-nubit tijaj, nemmen fi sagrifiċju ta' Ġesu, aħfir l-nubit tijaj. U kif għadna program, jaħfirlek. Eħw, issa ġeja. Ġeja di. Vers 16, ismawa sewa di. Stqarru wieħed lill-ieħor in-nuqqasijiet tagħkom. Mela, jien ma sibt imkien fil-kelma talla jien immur ċaħat mażul biex jaħfir l-nubiti. Jew jaħfir l-nubiti fisem Ġesu. Ma ssibix imkelma. Anzi, insibu jekk jien għamiltlek xi ħaġa, dak huwa iqrar. Iqrar huwa jekk jiena confess your sins to each other, sqarru dnubitkom li xulxin tfisser. Jekk jien għamiltlek xi ħaġa lilek, jiena niġi nitolbok maħfra. Bat ma tix toqgħod sejjer jekk jien sraqtek, mhux niġi nitolbok maħfra. Unżomm li sraqtlek, mhux ovvja. Fimni, bat biċċa tiegħek. Jien meħlus, dik meta Ġesu qalilhom dak li jorbtu fl-art huwa marbut fis-sema, ma għalix li l-apostli għadni għadi. Għala l-dixib, u f'parabola għala, f'parabola kien hemm ħafna nies qed jisimgħu, anke believers. Issa, jekk jien ma naħfillekx, jiena rrid nagħti kont l-Alla. Issa ħoret ngħid xi ħaġa. Nħafer tiegħek imbagħad jekk mhux hekk biss, jekk jien ngħidlek nitolbok maħfra, u inti tgħidli le, int responsabbli mhux jien. Speċjalment bej l-aħwa, Kristjani. Inti mussa naħfillu. Jew bese jew ħanaħfilla għada, ħanaħfillu għada. Ma dak ma ħallejtx minn ma t-sema. Dana mux assisin ta' għad nitkelmu. Tux jimma ta' kint għajt ma' assis, għatlu għalli t-għatilek ma t-għer, għatlu diġi b'kondizjoni għada. Li inti t-għer miħaj. Xinu għalli? Għatlu xanu li fġagbu. Għallu dik, għatlu li għallik minn dik, kem edha. Pasta, ħana dwar riklami, nkomplu fuqa. Mela, riklami b'qaw hemm, għax verament il-kelma tal-lajja interessantissima. Riklami. Il-verità tibqal dejjem. Il-verità hi Kristus. L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Juan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibba u ħal-Qormi għall-ilbisi. Nirringrazzjahom minn qalbi.
mela nilqakom għal din il-parti ta' dan il-programm kemm hemm xi tgħid fuq il-kelma tal-Alla. Mela, Pastor, konna qegħdin insemmu minn Ġwanni kapitlu 5. Ġagbu. Sorry, Ġagbu. Il-ktib ta' Ġagbu. Ġagbu. Mela, kapitlu għax konna nisejlin għal Ġwanni għalhekk ħasbar. U hija hawnhekk qegħdin at home. Xkont sa ngħid? Minn Iva, dak il-vers li meta? 16. Qarru wieħed lill-ieħor in-nuqqasijiet tagħkom u jitolbu għal xulxin biex hekk tfiqu. Ġifieri il-maħfra hija importanti ħafna ħafna. Mela, jien kelli program fuq il-maħfra wkoll u spjegajtilhom ċar xi tfisser eżatt il-maħfra ma bil-infass. Titlob għalihom, għedtilhom, mela, titolbu flimkien, ma jfissirx li jekk xi ħadd qed jagħmillek il-ħsara, din taħfirlu tħallih f'idejn Alla, imma mhux tistidnu id-dar jekk daqqiegħek kull darba qiegħed jisir hekk mid-dar, ma jridniex naif. Fil-ktieb tal-proverbi jgħidlek. Li naħfru huwa għalina nfusna, mhux għall-individwu, għax l-individwu jekk ma jkunx talab maħfra lil Alla tiegħu ma jkunux minn dak li għamlilna ħsara. Għax hemm maħfra lill-individwu li mhux Kristjan. U hemm maħfra bejn il-Kristjani, il-Kristjani jkollhom argumenti. That's good, sintenti, aħna bnedmin. Mhux hekk. Issa fejn ħammorru Pastor? Issa nixtieq immorru ħalli fi Ġwanni kapitlu 6. Mejja. Fej Ġesu jitkellem. Programm ta' qabel kont bdejt b'dak il-feature jiena qiegħed jitkellem. Nixtieq nitkellmu. L-ewwel, immorru ħana qalbek naqra l-ewwel hemm fil-issiem. Ma jimpurtax. Mela. Kapitlu 6 vers 63. Ħana verifikaw li nirajdu ħana hemm il-kelma tal-Alla. Iva. Meta spjegajna li Ġesu ma kienx qed jirreferi kull ġismi u tajna eżempju. Nikluh letteralment. Imqattaw, jew xagħta qattaw bit flossja u naħna niklu. Tiftakar meta kont immur jien. Barra minn hekk. Laqas kienu poġġi li fil-sien l-lum tilek fidek dem ibidlu, ġifieri. M'hemmx konsistenza. Issa dik hija ħaniġi għal dal-punt. Li l-kelma tal-Alla ma tinbidel qatt. Kif kont nagħmel mod, issa nagħmel mod ieħor. Kif pereżempju nidħol għaliex kien hemm fej qatt ma żista l-imbum fid-dajn issa naħejnieh. Issa qed nissuspetta wkoll jalla nidaħħu l-purgatorju. Fimta ma il-purgatorju kien mezz biex bnaw il-Vatikan. U għatem ħafna affarijiet. Pero għamorru fi Ġwanni, għara li di għara. Mela, Ġwanni kapitlu 6, 63. Ġesu qed jispjega ċar u tont xrid ifisser meta għalinna biex niklu minnu. Mela. Dina għak qed jgħid l-kliem għara. U l-ispirtu li jagħti il-ħajja il-ġisem ma jiswa għal xejn. Ara ġejja. Il-kliem li jienettilkom huwa spirtu u ħajja. Rajtu jagħmel l-enfasi għala darbtej. Darbtej. Għallhom jiena li qed nitkellem magħkom ma' spirtu u ħajja. Vera għal kudu dana xuwa vera, di imma jekk kien qed tispjegalhom, infatti għalhekk għadhom imbagħad wara femuh fil-disċipli vera tiegħu, femuh imma dawk li rabu bit-tradizzjonijiet ġejna din is-sitwazzjoni. Dana kollu xi darba nagħmlu programmu kollha. Da kollu nisel ta' meta knisja għaw kristjana inaqdu ma ta' Ruma. B'ekdew deħlin umbat, għalhekk il-Knisa ta' Ruma. Għajjen nerfer il-Knisa ta' Ruma, għaxek hemm Knisa ta' Kristu, Knisa ta' Ruma. Qed tifhem, infatti anke l-ġenealoġija tagħhom l-affarijiet kif huma mniżlin bir-rispett kollu. Qed tifhem il-kelma tal-Alla ma tgħidlekx li kien hemm kardinali u monasteri, anzi, laqqas għandu jkun hemm għax il-kelma tal-Alla f'Mattew kapitlu 28 jgħidlek morru u x'għandru l-kelma mela mmur nalaqġu monasteru. Eżatt. Waħdi x'għamel. Is-sakkaru bħal. Oħroġ barra bħal ħafna. Ta' klawsura. Mela, imma msorijiet u mbagħad aħna minn 12 sena nevanġelizza ta' Teresa taw kemm pajnek aħna.
Il-laħwa, daw għajar, mit-tfal għat ma jirrispettaw. Ma dawk ħarġu. Xandru l-kelma, anke meta morru ximkien, naraw patrijiet u sorijiet jaħdmu xandru l-Vangelu, ħafna minnom un-bat, forsi għan ikxef xaħġa ma importax il-verità, najna, ħafna minnom id-duru jisuru bħanna, għax huma tifhem jirċevu mill-individwu, jitwildu mill-ġdid, tifhem kemm isabiħ l-kelma. Mela, għan jieħdok issa vers 69. Fi Ġwanni stess. Fi Ġwanni 6 edina, na? Mela. Vers 69. 69. Għawnu. Nibda, meħe, u aħna emminna u għarafna li jinti il-qaddis ta' Alla. Għal Ġesu. Dik hija vers. We have believed and have come to know that you are the Holy One of God. Ġifiri mux il-ħobs u l-imbit dak, inti Ġesu. Mux li nikluk, imma minn inti l-emblems li għanna, l-emblemi jirrapprezentaw li l-ek. Per eżempju, ma tandi skrittura għamil skript zaħi għamil ġejtaw, jajdinna, per eżempju, iqabbel, xat jgħamil Ġesu? Meta qed jgħid kudu dan huwa ġismi u kuluh, jew u xorb dan, kudu minn. Qed jgħid li intom hekk minnhom sa temnu fija. Mhux sa tkunu miegħi l-eternità ta'. U aħna t-tempju tiegħu l-ebda ħaġa magħmula mill-bniedem. Ekku, infatti anke jekk naqraw Ġwanni kapitlu 3 vers 16 iċ-ċavetta tal-kelma tal-Alla. Jgħidlek hekk minn tixma' qed tiġi kundannat. Qed iqabbel. Li Ġesu, intom tridu temnu fija. Dan huwa ġismi, din hija l-kelma tiegħi, kelma tiegħi l-ikel u stess, il-kelma saret ġisem, saret ħajja. Imma ma jfissirx li jien ħammur jew xi ħadd kif rajna nizzel il-Ġesu f'wafer. Orajt, ostja jgħidula bil-Malti, u xieġifieri, mela hija tal-ikel, anki l-lut semmejta di minux ukoll. Ma nafx program ta' qabel. Nagħmel reverenzi u dak, u n-nies għadhom sissa. Nirringrazzja l-mulej. Inħobbuhom, ngħidulhom il-verità. Jgħidulhom morru qudiem Ġesu sagramenta, Alla qiegħed kullimkien jaħasra. Anzi, hemm miktub li Alla fatti 17 u minn għalija. 17. Edha miktub li Alla ma jgħix affarijiet magħmulin mill-bniedem u ma tnaqflu. Rajtilhom. Sanannu kien wieħed minn dawk kien jagħmel dawn il-bibin ta' tabernaklu ma kienx jafu. Hawnhekk qiegħda jekk titnaqra ħħielhom. Spiċċajta għaw sibta. Alla di qiegħda minn Atti 17 minn vers 24. Alla li jagħmel id-dinja u kull ma fiha u li jusit is-sema u l-art ma joqgħodx f'tempji maħduma l-idej. ċara u tonda. Anqas ma jqimuh b'offerti minn idejn il-bniedem bħalli kieku kienet tonqsu xi ħaġa. Alla m'għandu bżonn xejn. U li jagħti lil kulħadd il-ħajja u n-nifs ta' kollox. Di kont qrajtilhom u dħalt fiha fil-font. Għax Alla huwa ħaj. Taf kemm il-darba jgħidha Ġesu di. U Meri ma nafx. Il-klim tiegħi huwa spiritu. Xiġifieri, il-klim tiegħu huwa l-Ispiritu Santu. Għax meta Alla tela-sema, Ġesu tela-sema. X'għamel, ma saħallikom weħedkom. Jien nibatilkom, dak li ħajjenkom, la jmexxilkom, paraklit bil-Grik, ġifieri dak li ħajkun magħkom. Aħna msejħin dawk li jaċċettaw il-Ġesu bħala il-Salvatur tagħhom, ir-Re tagħhom, dak li jfejjaqhom. Tifhem mhux is-Salvatur biss, jiena naf li Ġesu irid l-aħjar għalija, hemm pjan għalija, kulħadd irid jitwielet u jmut sakemm hekk ma jiġix qabel. Qabel kif qedna fir-rebċer fil-ħatfa? Anki Pawlu kien jitlob fuq għadi, mulej ejja, infatti anki f'Revelazzjoni ma nagħta. Ġesu ejja fejn ngħidu hekk. Ħajjiġu joħodna. Għaxan ma nkunx idu mmutu, ħallija ħanajdlek di wkoll xi ħaġa l-esperjenza ta' jien. Ma nafx għattix fl-ewwel programm ma niftakarx. Però din għandi testimonjanza kbira jiena u l-mara u t-tfal, tiflaw, speċjalment kienet hemm raġel tagħha.
Kont fl-axħar jien, fl-axħar moment, mżon operazzjoni n-neċċiet, kollox ma wara Inqalaw il-komplikazzjoni. komplikazzjonijiet. Niftakrek Kont tgħid lill-oħrajn inti qed titlob u tagħmilhom. Mela, huma sejrin u inti bqajt. Mela, ma kellu pjan, Alla, għax għamilt 4 ġimgħat, minn għamilha bħali għamil 4 ijiem, hemm u telaq. Imma kellu pjan għax imbagħad kif ġejt ftijaj, bdejt ndur il-ward, saw, iswa, law da ummi nema xtaqbdak trombozi, mur jimxi. Jien dik rittu. Ma meta bdejt Għalit mur ix-xandar. Għalli mur poġġi. Imma l-momenti, momenti, dawk il-momenti li għaddejt minnom, imma nemminx powter motor experience u għek il-mulejn. Kelma tajt bl-Inglis, absent from the body, present with the Lord. Kif jiena mmut, hemm storja flu għadi kapitlu 16 nitlu fija xi darba. Fej jiġi l-anġu, jiena kont tant ħassejtni tranquil li naf, askont naf ta' xinu għaddej. Bdejt nara l-mara u t-tifla wiċċhom. U għat ġet jiġri li jien. Għat-tifla, un bat smajtom għedha għajnizluni mal-ewel flajtiju, ġifiri joħdu li prepawri għemna 5 burros dem. Għat-tifla mara kemmu kbir u nirgrazza l-Alla għad-nies li law li jgħatu d-dem. Jien ma nistax nagħti għalli issa xjaħt. Issa tlu xjaħta ġandi kważi 70. Imma għara kemmu prezzjus id-dem. Aħseb wara ta' Ġesu. L-esperjenza li ħassejt jien hekk paċi u issa sirt nifhem jien. Għax għamlu funerali ju. U kol, pala pastors u taċob namilom ta' ma jiġu palma jiġu t-tġijiet. Xieħossu dawn il-kristjani ta' vera, kont nara l-om wiċċom. No, naf, eċċaħat ti preparat li għada fil-kelma talla biex jaqbdek u jgħadak għan Ġesu. Allura issa, li għal Ġesu ħallina b'din l-ordinanza sabiħa, it-qarbin, l-ikla tal-mulejn, il-mejda tal-mulejn, ċama, li għaw, l-Eukaristija, l-Eukaristija mux għall-ikla edha, l-nis li jinġabru fl-imkien jgħatu tifkir l-Alla. Għallinna di għalix ma nuħdu s-sef, dim il-mod kif tajt il-kelma, ma nuħoċ fuq li għajdu n-nis. U jekk għat isma xaħat, tmur iċċekja d-dar, mux għed najdu, edha, jisa kattolka, dik bibja kattolka. Jien L-istess ħaġa ħedha. Għandi wahda u kolla xorta. Il-differenza fil-knisa fil-Bibja tagħna, għanajdek biex jifmun n-nies tal-Knisa Evangelika, hemm 66 klib. Fil-Knisa Rumana u kol hemm 66 klib, imma hemm seboħra, għanzi hemm iżjed ta' ma nizluhom sa' seba. L-apografa li hija l-istorja, imma m'hemm xejn. M'hemmx kwoti, Ġesu qatt ma kwota minnhom u l-ebda postlu ħadd. Tifhem, ġifieri. Rajthom kemm il-darba. Tifhem l-istorja. Tifhem, ġifieri. Imma l-importanti, Ġesu ħallina, għajna qatt ma' Knisa Evangelika, immur, ċekkja. Ek jiddej, ek pastor, hemm pastor zoħra. Għax mux kull pastor ġopu. Tifhem, imma nirringrazzja l-Alla. Għaw, ħafna knejjes u tajbin, għax nsemmi għax ma jitna, hemm li mhumiex daqshekk tajbin ukoll, imma hemm l-għażla. U hemm differenti. Imma dejjem dawk li jagħmlu tqarbin skont il-kelma talla, jien nisidher in-nies imorru hemm jippruvaw, jisimgħu. Intikom garanzija kif tidħlu. U lesti biex tisimgħu, lestu rjuħkom sija u nofstatej, anzi għana daqsek il-numru. Laqas ikunu nafu. Li għadda għax il-raġel ta' Zadorja billi l-ħin. Li mux li biss, għax tifhem, ġeneralment jien n-dakkila, imma lix ma neħdux sef daw l-affarijiet. Ejja, isma, għati ċans, forsi ma jgħat inti. Ma jgħat minn Ġesu jitjużak waqt li jgħat ħaj. U ħaj jipremjak. Jiġu għemmek u jiprovaw. Għaxin Alla jġudikani, jġudikat, Alla, jekk inti tati ħajtek il-mulejn sabija. Anki fil-qarbin di edha. Għattifem, aħna nġudikaw l-nanfusna. Il-kelma talla, meta jġudikani Alla, musta jkun dannani, il-kelma s-naqraw Ġon 3:16 biex nalqu ta' u xikni versi għora. Għedba għanna tibżax. Mela, tisma il-verita, ekk ma tażel inti ju.
Imma tittimxi mal-kelma talla. Eżatt. Mur id-dar, għattew jew ximkien, nizzel not illum anki fuq il-smartphone, għana għallum bil-smartphone, bl-iPad. Għattifa għalfej biex jistudja morru d-dar u minn jimur id-dar u jistudja. U anki biex jikritika xqal il-pastor pal maġrali jienu. 37 senilu, jiena biex meta ġew għalu li għas kienaw ħat 5 kristjani kienaw f'dak iż-żmien. U lajna ta' ma' mżomma, xfirna ta' u kol, ma' mżomma. U tal-limna, dejn nistudja, jena nara xiet biex immur, niftatlu li ma ridix il-bibja tijak, jena tlomu n-ċekja tijak. Din għatta u kol. Iva, ja, fl-ewel program. Kif sirt naf, għax dejn nistudja, u ma dejt nsib backup mill-li tal-limt, backup sibta mill-kelma talla. U nitċekja, l-mara tijaj u kol kienet ta' testimonjanza, emma għatiħ ċans l-alla forsi għalla t-ġelek tisma dal-program, jew programmi bħalna, ok, li ġeja mill-verita mill-kelma tal-la, għatijajat dek biex tiġi għandu. Xieġmil. Taċċettax li xietajt il-bejt ċekja. U saqsi, inti għat t-testimonjanza tijak ija u bħalek jem ħafna, jina u kol, dak iżmin ma kenniex il-min insaqsu ħafna ħna. Ma kenni smartphone, librerija sħat bil-kodba. U dejjem sibt ħin. Għanaddu għal, għax il-ħin imma bat ma jistennilniex. Għanaddu għal reklami u tarġaw tarawna. Ibqaw hemm, reklami. Mela. Il-verità tibqal dejjem. Il-verità hi Kristus. L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Juan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibba u ħal-Qormi għall-ilbisi. Nirringrazzjahom minn qalbi. Il-verità tibqal dejjem. Il-verità hi Kristus. Kemm hija sabiħa l-kelma talla. Immens hija sabiħa. Aħna qegħdin nidħlu fil-font tagħha. Fil-fatt konna qegħdin nitkellmu dwar isu dak li jillidjana, ma nafx biex kelma eżatti Maltija, ma insomma naħseb qegħdin tifhmuni. L-Ispirtu Santu xi kultant imbagħad nibdew ngħidu xi affarijiet li jkun ġratilna aħna u nispjegaw għalilkom biex nurukom minn dak li kunu għaddejna xi tfisser ukoll. Imma l-aktar il-punt huwa dwar l-ikla tal-mulej. L-ikla tal-mulej, mela, fil-program preċedenti kont jiena u rejtkom feature. Nixtieq jekk fil-każ ngħidilkom issa bil-Malti x'kien qiegħed ifisser ukoll xjgħid Ġesu. Di qiegħda minn Ġwanni 6. Ħanibdilkom minn vers 41. U x'minn hemm edna Pastor? Mela, il-lut bdew igergru fuqu għax kien qal jien u l-ħobs li niżel mis-sema. U bdew jgħidu dan mhuwiex Ġesu bin Giuseppi, fil-fatt konna semmejniha wkoll. Naqra hekk kemm qednija ftit. Lill-missieru u lill-ommu ma tafuhomx. Mela kif qiegħed jgħid jien inżilt mis-sema u aħna nafu li ġieli għax permezz tal-Ispirtu Ġesu ma Santu. għax jien inżilt mis-sema, qed jgħid il-ħobs. Il-ħobs. I am the bread. Ma huma bdew jgħidu, fehmu li huwa Imma diġà bdew ħawdu fid-diskors u Iva. Ġesu minn Giuseppi ma setax jiġi mis-sema. Mela, that's mill-Ispirtu Santu. Mill-Ispirtu Santu.
Lil missieru l-ommu ma Biex nifmu tafuhomx. għedin għaw snajdu, meta Ġesu għal, dan narawa, dan huwa ġismi u dan huwa demmi biex tikluhom. Eżatt. Mela kif qiegħed jgħid, mela kif qiegħed jgħid jien inżilt mis-sema. Mill-ewwel fehmu li huwa l-ħobs. Ma Ġesu maċċettawiex, weġibhom, da żgur. Ġesu weġibhom, toqgħodux tgorru bejnietkom. Ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-missier li batni ma jiġbdux lejja, ġifieri hemm in-nies li huma mażulin. Ma inti tista' tkun qed minn mażulin, no? Ma tistax tajt Eżatt, ma tistax li, eżatti. La tirċev il-kelma sinjal li mażul. Eżatt. Min qed jisma'na ġifieri mażul. Diġà. Issa inti tieħu deċiżjoni. Issa, isimgħu għadi xi żmiel. U jien inqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Praise God. Il-programmi ta' qabel dawk. Iva, hemm miktub fil-profeti u kulħadd ikun mallem minn Alla, mela kull min jisma' lil missieri u jitgħallem minnu jiġi għandi. Mhux għax xi ħadd qatt ra lil missieri ħlief dak li hu minn Alla u dan li ra lil missieri. Tassew ngħidilkom, jarġa' jirrepeti, min jemmen fija għandu l-ħajja ta' dejjem. Rajta issa x'inhi? Qed jgħid min jemmen fija, issa bdejt l-eżempju. Min jemmen. Ma għalekx hekk inti ħadd ikolli li ħassalva, tittemmen fih. U biex temmen fih tagħmel dak li nagħmlu aħna llum. Itqarbin kif nagħmlu aħna llum. Il-kelma tiegħu u noqogħdu għaliha, jarġa' jienu l-ħobs tal-ħajja, raġa'. Smajta, u l-ħobs x'inhu tal-ħajja? X'inhu ħobs tal-ħajja spirituali qed jitkellem hawnhekk Ġesu. X'inhu? Mhux il-kelma tiegħu daw li għandna f'idejna, mhux il-karta ta' il-kelma ispirata minn din il-ħajja. Għara kem tajt smajtu affarijiet probabli qatt ma smajtu għom. U min jafanka semawhom daw ma jagħtux każ. Mhux jekk għax jisimgħu mingħajr ma jiċċekkjaw. Eżatt, issa, inkomplu minn vers 49. Missirijietkom kielu il-manna fid-deżert u mietu, ġifieri bl-ikel li niklu tas-soltu ngħidu jien, xorta ħammutu. Dan u l-ħobs niżel mis-sema biex min jikol minnu ma jmutx. Majta, għara x'sajajt issa. Jien u Issa vek inti għat l-ħobs. tiklu tagħmel sagrifiċċju bħal mutikol il-mietu dak issa. Ġifieri dik il-manna milli kelli niklu aħna minn hemm u minn hawn xorta. Issa għara x'sajajt. Imma li niklu lilu, imma mhux lilu letteralment, li noqogħdu u nieħdu l-kelma tiegħu mhux nismawha biss u toħroġ imma tinżel f'qalbna. Ħajerġa' jgħidha wara x'sajajda. Vers 51. 50. Jienu l-ħobs, jienu u l-ħobs il-ħajja li niżel mis-sema. Reġa' repetija. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs, jgħix għal dejjem xi Jikol minn dan il-ħobs l-ikel. Il-ħobs jippreżenta l-ikel. Meta għamel il-mirakli darbtejn żiet il-ħobs u l-ħut. ħobs u ħut. Ikel. Ikel dak. Ikel. Għattifet tal-ħajja. Għal-ikel tal-ħajja. U l-ħobs li jiena nagħti huwa ġismi għal-ħajja tad-dinja. Waw kif għalek irvillaw. Fuq hekk il-lut tlewmu bejniethom. U bdew jgħidu kif jista' dan jagħtina ġismu biex nikluh. Mela, għandhom raġuna fis-sens li. Ma fehmuwiex, ma bdewx jifhmuha. Ma fehmuwiex għax fis-sens aħna ma ħadix kannibali. U ma korriġihom xew. Le. Għaliex ma korriġihomx, għax kif wara dawk li għażluh lilu, għax għana, u l-enfasi kienet, mhux li ħobs li niżelu kielu l-ħobs kif qed jgħidu bħal manna, għax min għamel hekk, min qed jagħmel hekk ħajmut spiritualment. Qed tifhem, ħajmut spiritualment. Imma dawk li jitkellmu bil-kelma tiegħu, l-iskrittura kellhom dikinhar. Illum għandna l-iskrittura qadima u l-iskrittura ġdida, tnejn tajbin. U l-istess ħaġa kien issa kien ħanittalmu da li kell li qed jgħidu il-manna. Ħankomplu minn 53. Ġesu mela qalilhom, tassew ngħidilkom ħajerġa'. Jekk ma tiklux il-ġisem ta' bidil bniedem u ma tixorbux demmu, ma jkollkomx il-ħajja fikom.
Min Issa minn jikol- fejn ġibu għadan aħna minn, jekk aħna qrajna li ħadd m'għandu dritt inizzel Ġesu jagħmlu bni. Kif tista' tikol il-Alla? Kif tista' tikol il-Ġesu? L-alla ma nikluħ. Kif jista' jkun? Ma sib xejn fil-kelma tal-Alla li Alla ta' awtorità li nbidlu lilu f'ħobs. Fejn idi? Mhux għall-kelma qegħdin ngħid. Mela. Ġesu mhux għall-ispirtu bil-ħobs, u l-ħajja. tista' tgħix Qed jagħti fis-sens eżempju li- u mhux ikkoreġihom. Għaliex? Għax jaf li taf minn ħajfmuh dawk li jagħmlu fih. Ara aħna, per eżempju, nifmu għal-kelma tal-Alla. Għattif nitalmu, nsaqsu, Fetħna għajnejna, u. Għax għalina miktuba din hija Eżatt, miktuba għal-isper- l-Kristjani. Iva. Ġifri għanek aħna nifmu, minn ma jifimiex li jumur letteralment, inventaw li nizlu l-Alla xieġifiri, ma nanċaw xaħat li Mela, nizzel l-alla il-ġesu. tista' tmissu jekk Alla huwa spiritu? Għasista tpoġġi f'xej. Ħajarġa jirrepeti, vers 54. Min jikol ġismi u jixrob demmi, għandu l-ħajja ta' dejjem. U jiena nqajmu mill-imwiet fl-axħar jum meta nieħu gost, tettilkom fil-programm ta' qabel, meta jirrepeti, ikun qiegħed ifisser imma jifhem ifmux qegħdin. X'qiegħed iwaslilkom? Issa, vers Ħanerġa 55. nirrepeti għadi, għalli forsi jifmuni. Memħat autorizzat minn Alla biex għandu dritt nizzel il-ġesu jamlu ħobsa. Ħadd. ħadd. Għalek b'daw ma jifmuħiex, ħadd, mem mimkien. Mem mimkien li ta' l-assisi u minn nafs, għadsi bil-kontra, hemm miktub li ma tistax Ma issir. tistax. Għal ġesu darba Għal dejjem. Sakrifiċċju wieħed sar. Eżatt. Ma tistax tagħmel iktar Once and sakrifiċċju. for all. Jien ġejt salvat, int ġejt salvata, int ġejt salvat, jew salvata, 2000 sen ilu. Jekk inti tisqal lil Ġesu bħala s-salvatur tiegħek, int ġejt majjat 2000 sen ilu. Għax Alla m'għandux ħin. Majjat. Qed tifhem majjat għal Eħeħe. Cold unto him. Issa inti tiddeċidi Alla xorta jaf tassa tagħmel imma jtik iċ-ċans. U kull min qed jismana anke l-Vanġelu jgħidha di kol. Ja, kull min qed jismana jieħu deċiżjoni għax il-Vanġelu mbagħad iġib il-judgment. Jekk inti ma taċċettax, inti ġudikajt lilek innifsek. U tiġi kundanat mhux Alla ġudikajt, inti ġudikajt li jew ħadd timxi mal-verità, jew ħadd timxi ma nqgħux hawn miktubaw, tneħħi li mhux miktubaw, tneħħih għax żejjed għall-mulej u tiddetika ħajtek lil Ġesu. X'jiġifieri? Ġesu għalinna dawk li jħobbuni jaqbdu s-salib u jimxu warajja. Jagħmlu dak li ngħidilhom jien. Imma da s-salib x'inhu? Għax jibdew jivvintaw u jibmu kodba li taqbad Mux is-salib. kif jagħmlu ġoxi pajjiżi ta' u jaqbdu jisalbu lilhom Le, infushom. għanek xinu s-salib huwa. Int tobdi il-kelma talla, għax il-kelma talla fija il-talim. Fil-Rumani, għaljek tħobbuni, nax, wieħed tobdu jgħajnek. l-mandamenti tiegħi wkoll. Tobdu u fil-Rumani 12 vers wieħed jgħajlek. Sacrifices of praise. Għaliex inti meta taqra l-Bibja ma tifhimix, għax m'għandek l-Ispirtu ġo fik, għax ma tiġikx il-ħila is-saqsi. Jo tajt m'għandix ħin għall-kelma talla, kif kemm nisma'ha di, jew m'għandix ċans tani. Satej, jiena għasax ma nafux il-ħissiti għanna kellna il-ħwienet, konna xorta sibu ħin jiena u l-mara u bit-tfal u mmorru. U mhux immorru next door ta' konna morru minn gżira raħal il-ġdid. Għatew ġibin jiġi għajd li ma nsibx ħin, ma tistax. Jekk inti vera tajdlu iva l-Alla, għanna ġi Issib ħin. committed, tek il-ħin, provdilek il-ħin. Kompli. Kif qed isiplinna biex nagħmlu dal-programm ukoll. Aħna konna ħafna Mela, x'namlu. mela, vers 55, għax ġismi huwa tassew ikel u demmi u tassew xorb, ħajja jirrepeti, min jikol ġismi u jixrob demmi jibqa' fija u jiena fih. Bħalma batni il-missier li hu ħaj u jiena ngħix b'missieri hekk ukoll min jikol lili u wkoll jgħix bija. Mela, vers. Dan huwa, skużawni, dan huwa l-ħobs li niżel mis-sema ara kemm il-darba jirrepeti. Ċet jgħid hawnhekk, dan huwa l-ħobs li niżel mis-sema.
Mux il-ħobs li qed tagħmelin. Mela u mill-Ispirtu Santu ħobs. Il-ħobs li sar mis-sema, il-kelma talla li saret ġisem. Ġisem, diki? Din il-kelma talla li saret ġisem, ġifieri għala x'redikolaġġi Jesu ma twilix f'forma ta' U mela ħna qed ngħidlek anke l-lut kienu kontra għalhekk għamlu għalih, x-lut kienu kontra daw li jiklu n-nies. Dak iż-żmien li hemm jiklu n-nies. Mela. Anke għawat iż-żmien hawn nies. Mela li għatom jiklu n-nies. Mela, ħankomplu 58. Dan huwa l-ħobs li niżel mis-sema mhuwiex bħal dak li kielu mis-sirijietkom u mietu ħajarġa. Min jikol dan il-ħobs jgħix għal dejjem. Dan għalu huwa u jallem fis-sinagoga f'Kafarnaum. Issa, ħaniġu għal dak li konna li bdejna qabel. Ħafna disċipli tiegħu meta semgħu qalu ibez dan il-klim, min jiflaħ jisimgħu, mhux ċajta. Ġesu ntebaħ waħdu li d-disċipli tiegħu kienu qegħdin igergru fuq hekk. Id-disċipli tiegħu. Id-disċipli. Issa? Mela. Mhux il-lud biss. Mhux il-lud biss, issa. Il-lud li qed jiffollow Ġesu. Issa, dan Ġesu qed jgħidilhom da. Dan il-kliem qiegħed ifixkilkom. Bħalma naħseb qed ifixkel ħafna nies Nies bħalissa. Mela xi tgħidu kieku kelkom taraw lil il-bniedem tiela fejn kien qabel kien jaf wara li jirxox. Smajta? La darba ngħidlek il-verità, pastor, smajt qassis fuq xandir ta' ilu dan. Ilu. Allora tasbu tal-li roħtila hekk. Le? Xaffarijiet da. Ma insomma fimni. Dawna ħafna minnhom qed jiġu salvati fil-isjenta. dan fil-isjenta. il-programm. Ta' ħafna minn daw qed jiġu salvati wkoll. Praise God, praise God. Jagħmlu Mela, emmi xieda qegħdin jarawh bajnejhom qegħdin jgħidilhom stess mela allura Ġesu giddi. Min ma jiġix għand il-mulej. U min ma jobdix il-mulej dik ngħidilha supervja jien. Dan għalu mela konna għadinela. Ġesu nteba rajt, mela ħana komplimit 62 narġa. Mela xi tgħidu kieku kelkom taraw li l-bniedem tiela fejn kien qabel. Għax kien jaf li wara kif kont qiegħda ngħid wara li rixxox tambata. Issa vers 63. ħanarġaw ngħidu. U l-ispirtu li jagħti l-ħajja il-ġisem ma jiswa għal xejn. Mela Ġesu kien qed jitkellem fuq l-ispirtu. Il-kliem li jien qedtilkom huwa spirtu u ħajja. Iżda hemm xi wħud foskom li ma jemmnux. Jekk ma temminx, ma tistax tifhem dan il-kliem. Imma jalla u nitlob għalikom li tifmuh dan il-kliem. Mela, meta tmorru x'imkien u toqgħodu taduraw u minn għalikom li qegħdin tgħidu lill-Alla minnhom. Għax lill-Alla kif għallimna Ġesu irridu nitolbuh fl-ispirtu u fil-verità u mhux xi ħaġa li hija magħmula mill-bniedem. L-ispirtu talla u l-ispirt ma tiegħek. U l-verità hija veġi. Il-verità hija Kristu stess u hija l-kelma. U tajlek il-kelma. The truth will set you il-verità. Teħilsek. Teħilsek, li fida l-programm minna jirġa il-verità. Dista tinħeles ġifiri mill-bondage, mill-iskavitu ta' religjon. Eżatt. Ma tistax taqpa taħt religjon. U kultura. Tradizzjoni tu kultura tajbin u koll. Għagġasu għabben fija. Għax hemm il-paganizmu mbagħad. Għabbat ekku, għek jitħol paganizmu. Imma izbaħ mill-kelma, sib ħin. Hi oħt. Bħala Malti. Natnajlek hi oħt. Sib ħin għal-mulej. Eto għal-mulej tiniħu puktik mal-lawel. Etik, tajdli kif. Issa għak nibda najdilkom jimma naqafqat. Għax dak li kont nitolbu. Dejjem kon u bizita konna jina u l-mara bil-biznis s-sana ġifiri. U bħadġizmin li kanna n-nakku biex noħorġu full time. Għate differenza kbira ġifiri mill-revenue u għek imma il-mulej zamna. Għalli ċax tittafda fih. Tittati ħajtek u jgħidja u diffiċli biex mela għalla miġnu. Eżatt. Jgħidlek għamelek u ma tistax tamela. Jgħid kalla jgħamillek, jgħidlek għamelek. Tasal, għax għalla ma jgdibx. Għanzi għalla, jien ma ntikx iktar mill-li tista' tagħmel int. Iwedek di,
Ma jsiblek jekk inti titolbu tgħidlu mulej, ejni nifhem. Ejni, Kemm għandek xogħol, għandek l-istudent, għandek u ssib taqra u l-Bible study u knisa mhux le. Jien mhux għalhekk ma nifhimx meta jgħidli, ma nistax niġu. Jien ngħidlhom skużi validi u skużi mhumiex validi. Validi għax ikun hemm ċerti. Ġifieri mhux validi taf xi jidma. Eżatt. Ħana dwar riklami, Pastor, għaddit ukoll. Iva. Riklami u nagħlqu il-programm. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristus. L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Juan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibba u ħal-Qormi għall-ilbisi. Nirringrazzjahom minn qalbi. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristus. Wasalna biex nagħlqu l-programm baqanna ftit minuti, Pastor. Imma inti xtaqt li Aqra dawn il-versi biex ħabba l-ħin, ara, Ġwanni 3:16. Mela, Ġwanni 3:16. Ġwanni kapitlu 3. 16. Ħansibuha malajr. Mela, di kemm il-darbettilkom li tiswa ħafna vers wieħed għandkom kollox. L-importanti xiri Alla, Mela, għax Alla hekk ħabb id-dinja li tali l-libnu l-wahdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx. Iżda ikollu il-ħajja ta' dejjem. Mela għara vers 18. 18 ukoll minn l-istess kapitlu, Pastor. Vera, markata wkoll. Mela, min jemmen fih ma jkunx ikkundannat. Iżda min ma jemminx huwa ġa ikkundannat. L-enfasi qiegħda li tittemmen fih, xi tagħmel temmen fih. L-klim tiegħu huma spiritu u ħajja. Tridu rridu ngħixu wkoll spiritwalment niklu mill-kelma tal-Alla, mhux mill-manna, mill-kelma tal-Alla, minn Ġesu. The word became flesh. Il-kelma ħadet il-ħajja. Issa, tkomplu wkoll. Għax ma jemminx, mela, ħanarġa naqra. Iżda minn ma jemminx huwa ġa kundannat għax ma jemminx fl-isem tal-iben il-waħdini tal-Alla. Issa wkoll Pastor raw ħafna min jemmem Ġesu. Imma mbagħad torihom x'jgħidlek hu u ma jemminx imbagħad jiġi blimma. Jiġifieri importanti mhux kemm sempliċiment temmen li Ġesu. F'Ġesu biss. Mhux dik id-differenza, anke x-xitan jemmem Ġesu. X-xitan jemmem Ġesu. Imma ma jobdiex. Id-differenza hi m'hemm min jemmen u ma jobdiex, ma jemmenx fiha laqqas se naqrawha ta' vers. Mela, ejdli ħalli nsiba malaj. Vers 36. Id-differenza hi aħna nemnu f'Ġesu imma nobduh. Namlu żball jiġi li ma ġenituri ju. U ma timmur mux najdlu sorri ta' għas-sorri għacċettajt la minn zbal. Mulej, aħfilli. Kif għadna fil-bidu, ma nafxek f'dar programmi ta' qabel. Alla jrid jismana, jnizzer widneħek, kara, mux għattalb tana biss. Għed nizzer widneħek biex jismana najdu, mulej, permezz ta' ibnek sina Ġesu Kristu, aħfilli. Jien, maħfur. Eżatt. Dik li temmen fih, imma tittobdiħ. Mela, ħanaqra minn 35, ħanaqra minn hemm. Il-missier iħobb lill-liben. Mela l-missier iħobb il-liben lil min? Lil Ġesu.
U ħalla kollox fidejh. Oh. Għalek rrit naqra minn Le, hemm. mux jek ta' jien naħseb ħalla dej kollox San Pietru għaw. Le, Għaxi minix naqradi. Mux fi Għawek ħalla f'San Ġuż, għawek ħalla f'San Tuwisti. Fidej. Kollox fidej Ġesu. Issa ħankompli 36. Min jemmen fl-iben għandu l-ħajja ta' dejjem. Jieħsib teħħa taqra min jemmen fil-paster. Le, Jew fil-sjen. Le. Xqart jgħid min jemmen. Min jemmen fl-iben għandu Fl-iben Ġesu. l-ħajja ta' dejjem. Ekku. Iżda, min ma joqgħodx għall-iben ma jarax il-ħajja, mamma mia. Imma tibqa fuq l-korla ta' Alla. Din li tgħidu. Fuq min minn dawk li ma jemnux, il-kolla. Li ma Dika jemnux. tiġi sostenuta, Din il-kolla. importanti ħafna, Pastor, wasalna fl-aħħar. Imma importanti li ngħidu ilhom għax Saw ngħidu talba. jgħidlek kulħadd tu li Alla. Le, kull min jemmen f'Ġesu. Din vera, u fil-fatt ridna li nkunu tiegħu, irrid li l-kulħadd, imma mhux kulħadd sa jemminu, mhux kulħadd sa jaċċettaħ. Nixtieq nalaq f'talba. Għal, tibża xejda, kemm ngħid naqra dik introduċi naqra l-kanzunetta u naqra bit-talba u niġi għall-kanzunetta. Il-kanzunetta waħda mill-favoriti tiegħek, Pastor, għax bdejt inkanta, tiftakar qed inkanta bil-Malti, l-innu ta' filgħodu. Dal-innu jiswa ħafna lija li xina s-sana l-oħra għaddejt minn trauma kera. Vera għax għandi l-alla mija jien, jom ma tatnix plusija, kelli naddi minn ħafna affarijiet koroħ, kelli insib ġob u koll, kellhom jitimawni n-nies. Il-ġob li kelli għal ftit flus suppost biex imbieħ, imma miflok imbieħ iktar kont inqandel u naħsel l-art u ma nafx, ma kon naf li ħajti dak iż-żmien. Imma jien xorta bqajt infaħħar il-Alla. Waqt lu ġieħ li kien ikolli f'dari, kont ngħidlu Ġesu, tini kanzunetta hi ħanfaħrek, għax meta nfaħru dak li ħalla l-unika sagrifiċċju li ħallinna Alla, li nfaħruh. Qed ngħidilkom mhux faċli li tfaħru waqt li tkun hemm fil-qiegħ. Kont ngħidlu u kienet tiġini din il-kanzunetta. Għax jiena il-mulej sab li wkoll ġob li aċċettawni fil-ħodu biss ħalli inkompli bil-ħidma tiegħi tas-soltu li nagħlem. Ħriġ minn hemm rebbieħa wkoll. Mela wkoll ħriġ m'għadniex, imma dak iż-żmien kelli bżonn. Imma f'dik id-dbatija li kont qed imbati, la ġini dubju, laqqas tikka li mussa noħroġ minna din. U meta inti kollok il-fidi fih, alla volja tkun fil-qiegħ, il-mulej wara jpattilek ta' alla volja għaddu snin. Imma mbagħad tiġi moment li l-mulej jpattilek. Imma kont ngħidu, u kienet tiġini din il-kanzunetta, l-innota fil-ħodu. Fil-fatt irrekordjajtu biex imbagħad inkantaħ, Pastor. U nirringrazzja lill-mulej u minn hemmhekk ukoll kont inxantar il-kelma tiegħu mal-lavranti l-oħrajn u mal-klijenti għax kif kienu jarawni, kienu jisaqsuni, anka kienu jafdaw fija, kienu kont insib ukoll dak il-moment li nxandar u Alla kbir, għax ġifieri l-affarijiet jippermettihom ma jkun hemm pjan. U jiena din l-esperjenza għalkemm kienet majtik mill-li tifla. Għalkemm kienet trauma u ħriġt minnha ma mbagħad wara l-mulej taf kif jerfek. Mela. Dit-talba u nagħlqu bil-kanzunetta Pastor. Jiena kull ma nixtieq huwa smajtu forsi affarijiet ġodda, forsi affarijiet għax ma tafuhomx fid-dettall. Dejqukom, imma ma tagħtux ċans lil Ġesu qal rajna issa, jekk ma narfux il-Ġesu, ma narfux il-Missier. U laqas narfu lill-Ispiritu Santu. Ħanaj talba. Għana talb nitkellmu Malla, ta' ġifieri jekk inti tixtieq timxi mal-klim tiegħi nistennek biex tagħmelna. Missier Qaddis, nirringrazzjak tal-mulej Ġesu li inti tajtna biex isalvana. Biex nitalmu minnu, nitalmu l-verità dwarek, il-verità li teħlisni mulejn, għalhekk illum jien nixtieq. Wara li smajt illum, urin il-verità mulejn. Tin il-kuraġġ li meta nisma' xi ħaġa
immur nifittixa fil-kelma talla. Jekk ma nistax nitlob għall-għajnuna, ejni, mulejn. Naf li qed nisma' biex niġi salvat. Naf li qed nisma' biex jinnejx il-ħajja tiegħi eterna miegħek mulejn Ġesu. Għalhekk nitolbok mis-Sir Qaddis permezz tas-sagrifiċċju li għamel Sidna Ġesu Kristu fuq is-salib 2000 sena ilu. Jien naċċettah u nemmen li Kristu miet għalija għad-nubit tiegħi. Biex jien nitlob maħfra u niġi maħfur. Li Kristu qam mill-mewt biex ittini ħajja aħjar fik. Jgħinni biex ngħix ħajja li tik pjaċir mis-Sir Qaddis. U nirringrazzjak mulej Ġesu tal-Ispiritu Santu, Ruħ il-Qodos, li inti tajtni, imlejtni, għamiltni it-tempju tiegħek. Tħallini nuża il-kelma tiegħek. Tħallini mulej nuża il-verità tiegħek mingħajr biża'. Għalhekk nirringrazzjak mis-Sir Qaddis li taċċettani. Nitolbok tgħinni wkoll bl-Ispiritu tiegħek biex nobdik kull men fil-kelma nagħmlu. Nitammet biex nuri li l-għadu li jien m'għadniex tiegħu immissa sir tiegħek. Jien parti mill-Knisja Universali tiegħek. Jien hemm irqiegħed, jien hemm qiegħda. Magħżula minn Alla, imbirka minn Alla, midluka bl-Ispiritu Qaddis tiegħek. Grazzi mulej Ġesu. Fisem il-mulej Ġesu nitlob dan. Amen. Amen. Naddu għal-kanzunetta biex nagħlqu dan il-programm. Nispera li dil-kelma tal-mulej daħlet ukoll f'qalbkom. warrabt minni l-qolb ħażin bħal missir fil-fata ħabba it-taħbita ta' qalbi smajt xiet is-saħħa ġewwa sirri ma' kull nifs li ngħatajt hija mulejja niżik ħajr għaliex jint